Dan li qed taraw huwa filmat li xokja lil bosta aggressjoni minn grupp ta' tfajliet waqt li oħrajn qed iħarsu u jiffilmjaw bil-mobile bil-vittma tispiċċa taqla daqqiet ta' sieq. Dan il-filmati li x-xandar juri it-tfajla tiġi aggredita minn 3 tfajliet oħra li jidhru tal-istess età waqt li oħrajn jidhru iħarsu bla ma jintervjenu. B'sorsi ta' Net News jindikaw illi t-tfajliet kienu jafu li xulxin. Quddiem dan l-aħħar każ ta' violenza fil-Belt Valletta, il-Ministru tal-Intern weġibna b'dan il-mod. Bħala Ministeru minnaħa tal-Pulizija x'azzjoni qed tieħdu biex ma jerġgħux iseħħu daw l-affarijiet dawn l-inċidenti? Ittieħdu diversi miżuri. Qabel xejn hemm żieda fil-preżenza fil-belt, però ovvjament tifhem illi mhux se jkun hemm f'kull kantoniera l-Korp tal-Pulizija. Byron Camilleri tefa' wkoll pis fuq il-ġenituri. Il-Pulizija fl-aħħar mill-aħħar mhux se jkunu hand-holding ma' minuri dak huwa xogħol il-ġenituri tagħhom illi jaraw illi jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom. Intant l-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal talab lill-awtoritajiet sabiex intervjenu ħalli tingħata l-għajnuna lill-vittma li ġiet aggredita. Fi stqarrija l-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal ikkundanna dan il-każ illi sejjaħlu każ ikraħ ta' bullying. L-uffiċċju sostna li jrid isir sforz sabiex tissaħħaħ l-empatija fit-tfal u żgħażagħ ħalli ma sseħħx vjolenza ta' dan it-tip, każijiet illi sfortunatament qed ikunu rrepetuti.